L-aħħar statistika tal-Eurostat dwar l-impjiegi tixhed kif pajjiżna irreġistra l-inqas rata ta' qatt li qatt ġiet osservata minn mindu l-Eurostat bdiet tiġbor dan it-tarif. Fil-fatt b'5.1% f'Lulju Malta kellha t-tieni l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Il-Ġermanja biss kellha rata ta' qatt inqas minn Malta. Din kienet ekwivalenti għal inqas minn nofs dik osservata fil-bqija taż-żona euro fejn ir-rata ta' qatt laħqet l-10.9%. Dan ifisser li minn frar tal-2010 id-distak bejn ir-rata ta' qatt f'Malta u dik tal-medja Ewropea kiber minn 2.7 punti perċentwali għal distak ta' 5.8 punti perċentwali. Ġifieri titjib ta' aktar mid-doppju. L-ikbar titjib kien il-qatt fost iż-żgħażagħ minn rata ta' 14% lejlet l-aħħar budget ta' gvern preċedenti issa din niżlet għal 8.7%. B'hekk pajjiżna issa għandu it-tieni l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea wara dik tal-Ġermanja b'differenza tinqas minn 1.7 punti perċentwali. Fis-stqarrija l-Gvern sostna li tnaqqis sostanzjali fir-rata tal-qatt kien frott miżuri bħal garanzija żgħażagħ. L-istess miżura li meta kienet introdotta, il-kap tal-Oppożizzjoni kien attakka bħala One Big Menace for Our Economy u sejħela garanzija tal-washing machine. Il-Gvern qal li din l-istatistika dwar il-qatt tikkonferma l-għaqal tal-politika ekonomika u soċjali li ħaddan il-Gvern f'dawn is-sentejn u nofs fil-waqt li sostna li l-ġrieda kontra l-qatt trid tkompli. Għaldaqstant fix-xhur li ġejjin se jitħabbru miżuri ġodda li jkomplu jtejbu l-ħiliet tal-ħaddiema biex b'hekk pajjiżna joħloq iktar postijiet tax-xogħol.